Il-korteo tal-Perit Mintoff. Korteo. Il-matul l-Eluf ta' nies ħarġu jisellmu lill-eks Prim-Ministru u eks mexxej tal-Partit Laburista. Korteo. Li beda fl-erba ta' wara nofsinhar. U baqa' dej sad-disa' ta' filgħaxija. Tul dawn is-sieghat. In-nies bkew. Ċaċpu. Ferħu meta ftakru fis-suċċessi tal-Perit. U għajtu lis-Salvatur. Il-korteo telaq mill-isptar Mater Dei għall-ħal tarxin quddiem id-dar tiegħu. Fejn imbagħad kompla l-isla, għadda minn quddiem il-maċina u waqaf bi swiet il-monument għall-Helsin. Min hemm il-korteo baqa' sejjer għall-bormla quddiem iċ-ċentru Laburista, it-tajru 21 ħamiema bħala simbolu ta' paċi u t-tebut id-daħħal il-kolleġjata. Min bormla għall-Marsa. Fejn hemmhekk indaqqet il-fanfarra. U mill-Marsa, il-korteo baqa' miexi sa quddiem it-teatru tal-Eks Radio City, il-post, fejn sar mexxej Laburista. Fil-ħamrun il-korteo ntlaqa' mill-banda tal-Partit Laburista u taħt id-direzzjoni tas-Sur Mast David Aġus daqqitlu l-innu internazzjonali. Iżda kommoventi għall-aħħar kienet il-bewsa tal-mexxej Laburista Dr. Joseph Muscat. L-isfond tal-arja mir-rock opera ġensna fuq it-tabut tal-eks mexxej Laburista u eks Prim Ministru. U dan hekk kif it-tmexxija tal-Partit Laburista nġemet fuq it-tarraġġ tad-daħla prinċipali biex wara l-kap tal-Oppożizzjoni Dr. Joseph Muscat flimkien ma' Martu Michel poġġew bukkett ta' 35 warda biex jissinifikaw iż-żmien illi dam imexxi lill-partit. Wara l-funeral kompla fi Triq Mailand sal-Belt Valletta, il-lokalità fejn twildet omm il-Perit, Konċetta. Il-korteo mexa tul Triq ir-Repubblika għal quddiem il-Palazz Presidenzjali biex imbagħad il-ġimgħa tqiegħet għall-qima pubblika. Dwar il-bidu ta' dan l-aħħar vjaġġ il-ġurnal l-Orizzont għalli lajta fuq fhom kulħadd kienet Mintoff Mintoff b'ritratti mifruxin fuq tmien paġni differenti. Dan il-ġurnal qal il-korteo tal-ħamis kien l-akbar wieħed li qatt der f'pajjiżna. Il-ġurnal The Malta Independent akkumpanjat mir-ritratt it-titlu tal-istorja Kottonera Bits Mintoff Emotional Farewell b'aktar ritratt imbagħad insibuhom fuq ġewwa fosthom ta' tifel iżhom ritratt tal-Perit bil-klim Dom Mintoff. Miegħek sal-aħħar. Il-ġurnal in-Nazzjon jiddedika tliet paġni fuq il-Perit Dominku Mintoff fil-waqt li l-ġurnal The Times jfakkarna li matul il-jum tal-ħamis eluf ta' nies ħarġu fit-toroq jisellmu lis-Salvatur tagħhom. Dan il-ġurnal imbagħad jixbor l-emozzjonijiet li kien hemm fit-toroq Maltin matul il-jum tal-ħamis bazz ta' ritratti li jifrixhom fuq diversi paġni.